L-Aġenzija Liesa għandha installata s-sistema biex jibda jitħaddem il-monitoraġġ elettroniku la darba liġi tiġi approvata mill-Parlament. Dan il-proċess segwi konsultazzjoni pubblika li saret u sentenzi tal-qrati li tkellmu favur dan il-pass. Fi żjara fl-uffiċini tal-Aġenzija, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Bajrin Kamilleri ingħata preżentazzjoni dwar kif taħdem is-sistema. Fil-ġimgħat li għaddew morna l-Parlament fejn preżentajna l-abbozz ta' liġi marbut ma' electronic tagging fejn issa wkoll minn barra l-proċess parlamentari għaddej ġmielu anka lejn il-finali tiegħu ix-xogħol marbut ma' sistema sabiex tibda topera f'pajjiżna. Dan huwa investiment li qed tagħmel l-Aġenzija Liesa fejn is-sistema qiegħda fil-fażi tal-ittestjar tagħha. Il-Ministru Kamilleri stqar li dan kollu huwa parti minn riforma li għandha għanijiet ċari ħafna li tagħti serħan il-moħħ lill-komunità u lill-vittmi filwaqt li tiffaċilita l-integrazzjoni lura fis-soċjetà ta' persuni li jkunu wettqu xi reat. Dr. Kamilleri qal li l-mod kif qed tiġi proposta din il-bidla tagħti importanza lill-vittma b'mod li ma tagħmilx minn persuna vittma darbtejn. Żied jgħid li huwa għalhekk li t-tħaddim tal-monitoraġġ elettroniku ser isir wara passi oħra importanti li ttieħdu bħat-twaqqif tal-Aġenzija għal vittmi tal-kriminalità għaliex ried li jkun hemm l-istrutturi li jipproteġu lill-vittma. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà kompla jgħid li fl-istess ħin il-Gvern huwa impenjat favur ir-riabilitazzjoni ta' min żbalja b'għodda moderni. Il-Parlament beda jiddibatti fi stadju ta' tieni qari l-abbozz ta' liġi għall-introduzzjoni tal-monitoraġġ elettroniku f'Diċembru li għadda. Mill-abbozz ippreżentat kien propost li t-tagħmir li bih persuna tiġi segwita elettronikament barra mill-faċilità korrettiva ta' Kordin jista' jiġi ordnat jintlibes mill-qorti f'każi ta' sentenzi qosra ta' ħabs. Mill-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi għal dawk li jibbenefikaw minn prison leave u mill-Bord tal-Parole. Kien propost ukoll li il-monitoraġġ elettroniku japplika f'każijiet fejn jinħarġu ordnijiet ta' trażżin jew protezzjoni biex tiġi assigurata s-sigurtà tal-vittmi. L-abbozz ta' liġi quddiem il-Parlament jgħid li s-sistema ma tapplikax f'każi bħal ta' vjolenza domestika, obbligi ta' manteniment, ksur ta' ordnijiet tal-qorti dwar l-aċċess għal ulied u każi ta' pedofilija.